Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tas-semmija fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, l-Ewroparlamentari Simon Busuttil iddikjara li kien jippreferi kieku Franco De Bono nhar il-ħamis ivvota man-naħa tal-Gvern. Kont nippreferi ferm iżjed kieku Franco ivvota man-naħa tal-Gvern. Mhux qed indur mal-lewża. Busuttil qal li kieku De Bono vvota mal-Gvern il-kwistjoni kienet tinqata' rasa darba l dejjem. Taqtu jivvota mal-Gvern biex din naqtawla rasa darba l dejjem din il-kwistjoni. L-Ewroparlamentari Nazzjonalista żied li s-sitwazzjoni għadha waħda ta' inċertezza. Ijara, huwa minnu illi jekk għandek deputat min-naħa tiegħek illi astjena toħloq element ta' inċertezza u naħseb ma tistax tiddiskrivi mod ieħor. Iva, dik is-sitwazzjoni li għandna fil-Parlament toħloq element ta' inċertezza. Simon Busuttil stqar li kollox jiddependi fuq il-pożizzjonijiet li se jkun qed jieħu Franco De Bono. Il-Gvern jista' jkompli opera u nittama li jkompli opera sar l-aħħar tal-leġislatura, sal-aħħar tal-mandat tiegħu, imma hemm il-kwistjoni tal-x'pożizzjoni ser jieħu Franco De Bono minn hawn il-qudiem. Dik hija fattur illi wieħed irid jikkonsidra.